Il-Labour Migration Policy li tinsab għal konsultazzjoni pubblika sad-9 ta' frar li ġej mhux biss għandha lan tirregola l-mod kif inġiebu l-ħaddiema barranin u trażżan l-abbużi b'miżuri ġodda, iżda wkoll li b'damma toffri sfidi ġodda, partikolarment fuq sma importanti soċjali li jiddependu ħafna fuq l-ingaġġ ta' ħaddiema minn pajjiżi l barra mill-Unjoni Ewropea, bħalma hu dak tal-persuni b'diżabilità. Il-Malta Labour Migration Policy bbażata fuq 4 prinċipji tagħmel 22 rekomandazzjoni, il-koll indirizzati biex isaħħu s-suq tax-xogħol fejn kull ħaddiem irid ikun stmat b'dinjità, inkluż il-Maltin u dawċin, waqt li l-proposti tal-Gvern intlaqgħu tajjeb minn diversi faxex tas-soċjetà, inkluż l-imsieħba soċjali li jirrappreżentaw is-settur tax-xogħol. L-istess politika ntaqgħet tajjeb minn Oliver Scicluna, kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support. F'kumment il-One News Scicluna jtenni li din il-policy qed tara li l-ingaġġ ta' carers ma' persuni b'diżabilità ma jiġix impattat ħażin. Fis-settur tad-diżabilità, fis-settur tal-care, fis-settur tas-saħħa jidher li hemm il-bżonn jiġifieri tat-TCNs biex ikunu qed jaħdmu ġewwa pajjiżna. U fin-nuqqas anki ta' human resource minn Malta, ovvjament irridu npaċu it-tnejn flimkien. Ir-riżorsa umana hija importanti għal dan is-settur u qed naraw li bil-proposti li saru f'din il-policy anki eżempju hemm il-fatt li ħatonqos il-fi tal-single work permit. Fil-fatt din il-politika ġdida nazzjonali qed tipproponi waqt il-ħlas għal single work permit f'każi oħrajn qed ikun proposti jikla għal 600 euro fil-każ tal-ingaġġ tal-carers biex jieħdu ħsieb persuni b'diżabilità ikun dak ta' 150 euro u kompla jgħid bis-saħħa ta' direttivi ġodda dawk il-ħaddiema li ġejjin minn pajjiżi li lin mill-Unjoni Ewropea se jtejbu l-għarfien tagħhom rigward is-settur. Qed naraw li kemm jista' jkun il-persuni li ġejjin minn third country nationals inżommuhom hawnhekk nedukawhom ovvjament ikunu iżjed trained biex ikunu jistgħu jaħdmu iżjed fil-qasam tagħna.